Ir-rost tal-kontijiet tad-dawl b'25% matul ix-xahar ta' Marzu kien l-aktar element li spikka fost dawk li intervenew il-ħamis filgħaxija waqt il-laqgħa ta' konsultazzjoni gvern li jisma' f'Biżebbuġa. Filwaqt li fisser din il-bidla l-power station li taħdem bil-gass bħala aktar ġid reali fil-pajjiż, il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi tkellem ukoll dwar is-sigurtà marbuta mal-power station tal-gass u għarja aktar nadifa. Tant li ċ-ċumnija ta' Dellimara li fiha 150 metru se titneħħa darba l dejjem. Kompla joħroġ biċċar li r-riski marbuta mal-proġett huma minimi b'rapport li ħareġ mill-OHSA jikkonferma l-kredibilità tiegħu. U dan ir-rapport intuża wkoll mill-komaħ li huma responsabbli prattikament mis-safety s-sigurtà biex jassiguraw li ma jkunx hemm major accidents u abbażi ta' dan rapport jidher ċar li l-komaħ huma komdi li jirkmandaw il-proġett il-qudiem għax ir-risks tiegħu huma manageable u l-proġett huwa safe u s-safety zone qiegħed fil-limits kif proposti skont il-liġijiet tal-Unjoni Ewropea. Tkellem ukoll il-Professur Alfred Vella li ta' stampa ċara ta' riski marbuta mal-gass LNG u ħareġ li dan għandu ferm inqas riski marbuta meta kkumparat ma' fjuwil ieħor. Però fir-realtà nżommu f'moħħna li l-petrol, il-vapur mimli bil-petrol, għalija kważi huwa aktar perikolus minn dan il-vapur li ħajkollu fuqu likwidu li meta joħroġ minnu, jekk joħroġ minnu accidentalment, għax hekk qegħdin nitkellmu, u jaqa' fuq l-ilma tal-baħar, isir gass. F'dak il-punt ikun jista' jaqbad meta jsir gass u biex jaqbad irid ikun hemm xi ħaġa li tqabdu, mhux se jieħu n-nar sempliċement il għaliex joħroġ minn fuq il-vapur minn xi aċċident li jkun seħħ jew inkella xi jkun hemm xi toqba li mhux suppost qedem u joħroġ minnha. Dan ma qalux biss il-Ministru u l-esperti iżda anke residenti minn Biżebbuġa u Marsa Xlokk. Dikjarazzjonijiet li iżda jistonaw ma' dak li pruva tmexxi l-midja nazzjonalista fl-aħħar jiem. Il-Ministru żvela li se tingħalaq l-istruttura tat-tankijiet tal-31 ta' Marzu f'Biżebbuġa. Dwar il-possibilità ta' pipeline lejn Malta l-Ministru qal jekk din tkun sostenibbli dan jirriplejsja l-vapur tal-gass faċilment. Tajjeb ngħid ukoll li dan il-Gvern qed jistudja wkoll il-possibilità ta' pipeline jew sorsi oħrajn ta' kif inġibu l-gass lejn Malta. Għandna studju finanzjat mill-Ewropa li għaddej bħalissa. Se nresqu dawn il-proposti quddiem l-Ewropa l-finanzjament jekk il-proġetti jkunu feasible u jekk nġibu l-fondi għalihom ikunu feasible, aħna iva nirreplacjaw l-FSU l-floating storage unit il-vapur u minfloku jsir pipeline, ġifieri jsir pipeline. Fuq tema differenti il-Ministru ħabbar li fi żmien sena se jiġu indirizzati l-ħaddiema tal-arms u li b'mod immedjat se jkollhom il-pagi tagħhom miżjuda b'mod sostanzjali kif ukoll isiru ħaddiema tal-post u mhux tal-arms. Quddiem dan kollu tkompli toħroġ id-differenza bejn gvern kommess li joħloq soċjetà ġusta b'kuntrast ma' oppożizzjoni li tinsab f'paniku quddiem il-bidliet li saru fl-enerġija li tagħhom se jgawdi l-poplu Malti u Awċi kollu.